Nagħtikom merħba nilqakom għal sibtek ieħor, illuwa sibtek speċjali fejn se niltaqgħu mal-kantanti kollha tal-Malta Eurovision Song Contest fejn infakkarkom bħallum ġimgħa jekk Alla jrid se jsir dal-kuntest daqshekk spettakolari il-Malta Eurovision Song Contest. U għalhekk illum se niltaqgħu mal-kantanti kollha għandna ħafna kurżitajiet dwarhom nista' ngħid dan huwa programm illi ħafna minnkom tkun tistennew ukoll minn sena għal sena u anke jiena għaliex il-preparamenti tiegħu jkunu wkoll hekk vera naħdmu għalih. Biex ikun nistgħu nintellgħu dar program partikolari. Għalhekk ħanibda mill-ewwel billi nilqa' lill-grupp ta' kantanti li għandi issa ħajnbidlu l-ħin kollu. Għandi gruppi differenti ta' kantanti li ġejjin u sejrin il-ħin kollu nek waqt sibtek biex fl-aħħar inkunu ltqajna ma' 16 il-finalist u finalista li se jkunu qegħdin nikkantaw propju bħallum ġimgħa infakkarkom is-sibti ta' tafrar fejn se jsir il-Malta Eurovision Song Contest 2018. U għalhekk ħanibda bl-ewwel kantanti li għandi għalikom, sinjuri, nagħtu merħba lil Jasmine. Rhiannon, Lawrence Gray, hello, u għanna wkoll il-duet. Kif aħna, ħudu poskom, ħanibda minn din in-naħa, għandna ħafna sorpriżi għalikom, ħansaqsi lil Lawrence. Kif qed ħares leħna r-sibt li ġej bħallum ġimgħa? Looking very, very forward għalih. Li neħnu gost flimkien, dak huwa importanti ħafna, neħnu pjaċir, nagħtu xew sabiħ u may the best song wins. M'għandix dubju, x'qed nistennew hekk mill-Lawrence? Se jkollna differenti jew kif ħad tkun fuq l-istejġ bħallum ġimgħa? Le, fimni li nista' ngħidlek kull is-soltu nkun libes bis-suits. U di darba musa nkun libes bis-sud. Naqa differenti. Jista' jkun ma jkollux boxers laqas. Ukoll. Iktar differenti minn hekk. Mhux hekk. Jasmine? Jiena verament eċitata, ħafna, ovvjament iktar ma jirsaq viċin iktar tkun looking forward. U li nista' ngħid minħa tiegħi li ħankun waħdi xi ħaġa differenti milli kont se ntejjilu. Daqshekk dak li nista' niżżur. Daqshekk mela, naħa l-oħra mitrom ġa kaffi, ħanagħmellilkom ukoll mela. Rhiannon, x'tgħidilna? Vera jaħraq. Jiena vera qed nistenna dawk it-tliet minuti fuq l-istejġ biex. Fuq dawk it-tliet minuti l-istejġ biex ovvjament nesibixxi dak kollu li qiegħda nipprepara lih. X'naħseb din is-sena l-iktar ħaġa li nista' ngħid stennew ħafna emozzjoni fuq l-istejġ. U nispera li jkun xew, nix nispera, m'għandix dubju li ħajkun xew sabiħ. Il-mami għor, rajt li li għalija, ta'? Sefik. Għax, kienet mara fuq sirtek mistax ilu vera għallu ħafna nis. Intom minna ħatakom. Looking forward. Nika jellu xe li Ekku, hija l-ewwel esperjenza tagħna, ġifieri bla ma titħan kunu daqsxejn iktar extra looking forward. Min ikun iktar emozzjonat minnkom? Jiena ngħid li m'għandkomx imma naħseb it-tnejni aħna baby. It-tnejni aħna hija ngħidu hekk. Kun dieħa turija jiena forsi nżomma jekk noħroġha fil-performance ma dit. Jiena mill-ewwel jew nifaq nik qabel inkanta ġeneralment dejjem hekk nagħmel. Imma naħseb imbagħad bħala element ta' stage. Ħan nkunu vera sempliċi, ġifieri jiena mhu fuq il-park u fuq hekk ħanifukaw, ġifieri mhux ħan morru, eżatt, fuq il-messaġġ tad-diska mhux ħan morru għal tajjeb. Nawgura lilkom kollha, però xorġa tajb intom taqsmu l-emozzjonijiet ma' xulxin. Allura taf kif hemm xi ħadd li jaqsam ma' xi ħadd. Mela, kif qed taraw hawnhekk għandhom kollha kaxxa b'ritrat ta' kull wieħed waħda minnhom. Grazzi minn qalbi lil Dylan's House of Candy, grazzi lil Mirjam u t-tim kollu li għamlet ħafna xogħol biex tagħmel daw il-kaxxi. Dejjem insibuhom ta' għajnuna f'kull sibtek dawk mimlin ħelu. U ħadd uħduhom magħkom, tinkwetawx, kulħadd se jieħu l-kaxxa tiegħu. Però mbagħad li ma tilkomx illi ma' kull kaxxa hemm mistoqsija naqra. Taf kif issa drajtuna. Naqra hekk, naqra antipatka, ħelwa, jidra li tridu. Illi kulħadd se jkollu mistoqsija xi wieġeb f'dan sibtek minn hawn u ftit ieħor. Però għamiltilkom il-kafe, ħalib tieħdu, alright? Inti tieħu ħalib, ħanġibek il-ħalib għalik mela. Żomm waħda, sakemm nagħmel il-ħalib il-Mikael, nixtieq infakkarkom fil-kompetizzjonijiet tagħna sa mbagħad ħalti waqsmu bejnietkom. Għalhekk hux tajjeb. Ħalli Min jismakom bil-kafe? Għalof sinar, għajduli, mela s-saħal t-waqsmu bejnietkom. Sadan it-tant, ħalli nfakkarkom fil-kompetizjoni ta' bata, itlu issa fil-pagġna sibtek fuq Facebook u għazlu zarbun li jibessin il-lum. U xaħat minnkom jista' jirbaħ 25 euro xjon fuq minn bata, nfakkarkom dol kompetizjoni ta' ħabru l-bħat ta' xomissa nar is-sibt li ġej fl-ewel sibt ta' frar. U batem kompetizjoni oħra dik ta' Lord's Opticians. Itlu issa għamlu like fuq il-logo ta' Lord's Opticians u għajdu il-kulur ta' nuċċa.
speċjali li libes jien il-lum. U xaħat minnkom u koll serba 25 euro voucher xo fuq Mertoldus Optician si fakkarkom dol kompetizjoni huma kollha tagħkom u għandna kompetizjoni oħra wkoll f'taħnija llum. Fi għandkom l-opportunità li tistgħu wkoll tirbħu magħna diversi rigali itlu issa u kummentaw x'għad minnkom ukoll isterba ħikla mantla Roma Restaurant hemm ukoll diversi rigali itlu għajdulna min taħsbu li mi l-kanzunetta anzi favorita tagħkom f'dan il-Malta Eurovision Song Contest u għalhekk itlu għajdulna li tridu fil-paġna ta' sebtek fuq Facebook. Ħankun magħkom xi ħaġa oħra ma tilkomx. Għandi messaġġ man xi ħadd partikolari li nsab fi studio ieħor li ħadd għaddilkom jew jgħaddilkom messaġġ. Minn ofsi tiħor, waqt sibtek ibqgħu magħna. Lura magħna fejn għandna ħafna affarijiet uħdu l-kafeġ kellha jeksħilkom, all right? Naħa nitolbok naqa' ħalib, imma jiena lactose intolerant. Lactose intolerant għandna lek ukoll, mela ħanġibek naqa' ħalib, ma jimpurtax. Illum ħanamilha hekk mal-kantanti, mela grazzi, grazzi ħafna Doris. Tal-ħalib, korrekt. Ekwipta, vera. Għanna kolla xissibilna. Għax mux kollim kien issib. Għara, għara, għizzejiet, all right? Tajjepek, tajjepek, ok? Mela, ekku. Mela, daħan itfaw nek għax inkella. Tafuq il-mejda. Mela, għatqatu l-ħalifin. Mela, għan ibdew, l-ewel għattilkom, l-ewel għattilkom illi għandi ħafna affarijiet għalikom. Għan ibda mill-ewel b'Lorenz u għara ta' minn għandek emmek. Ta' Jasmin. Jasmin jew Jasmin? Jasmin, Jasmin, Jasmin. Xina domna. Xina mena, di, nejdila. Mela, Lorenz, ħajra l-mistoqsija li Jasmin. Mela, Kantalja Kappella breathlessly li rrappreżentat lil Malta is-sena l-oħra. Ok. Baxxu l-mużika. Fidejk. Breathlessly I'll be holding you endlessly knowing there's a storm is just about to die. Diki. Brava. Thank you. Kellix dubju. Dik il-vuċi. Liħa namlu issa l-ewwel semmejna. Ma tiftakarix. Il-lirika ħawatna. Nispeta tiftakar tiegħek. Skużani Klawdija hekk ħawatna qalli. Semmejna l-Klawdija, Klawdija sa l-oħra kellha sena memlija u dis-sena wkoll anke ħana rawa. Ovvjament rappreżenta Breathless li wkoll fil-Malta Eurovision u ħafna affarijiet oħra, però għalik għandi messaġġ minn għand Klawdija li qiegħda fl-istudio u lieħor illi nista' ngħid ħadd għaddi messaġġ lill-kantanti Trop, fjur kru għet wahda minnko. Għana rox għatle Klawdija. Jasmin, kantanta bravissima, kantanta zaħira, simpatiċissima u koll. Kuntenta ħafna din is-sena tarġa tinsab fuq dak il-festival, fuq dak il-palk, u nawguralek affarijiet żbieħ u li tuħu pjaċir tipperformja għaliex inti dik hija ħajtek. Thank you ħafna Klawdija. Sellu għak Klawdija, Klawdija li mandax ta' għamela xħatkun maħla program sħiħ. Inti għandek il-ritrat ta' Rhiannon. Rhiannon, ok, mela. Nerġa fakkarkom daw kumma kolla memlin, ħelu li sejkunu kolla li kom, bat kuħatiħu il-kaxa rispettiva tijaw, un bat irridu naraw u kol backstage, ġibu għamako. Kantalija Kappella, Angel ta' Kjara. Issa, hej, kolla Kappella l-lum, mela. Dini ċat. I'll be your angel with my own side. I'll be your destiny with my own side. And I'll be the sunshine when you're feeling blue. I'm always here for you. Kemm huma bravi, dawn huma żgur emozzjonijiet. Illi vera qed tqalqlu lna ħafna emozzjonijiet u nsellu wkoll għal Kjara mod partikolari. U ħa naraw issa il-messaġġ li għandha Klawdija lik. Naraw. Rhiannon kelli l-opportunità li naqsam il-palk tas-sena l-oħra miegħek. Kemm jiena kuntenta li jarġajt tħall tal-festival u qiegħda wkoll mal-finalisti. Jalla din tkun esperjenza oħra ta' talim
u li ġalek tikber mhux biss mużikalment imma personalment, għax niftakar ukoll l-istorja li kont qed tissena l-oħra fuq l-affarijiet koroħ li kont għaddejt minnhom. Allura jalla dan il-palk jibqa' jtik dik l-enerġija sabiħa u pożittiva biex tgħix il-karriera tiegħek. Grazie Claudia, biex tinkunna x'kienu daw l-affarijiet li għaddejt minnhom għax forsi minn ma jafx. Is-sena li għaddiet il-kanzunetta ta' Fearless kienet titratta dwar periodu graffajti li meta kien kelli 13-il sena kont għaddejt minn l-anoreksja. Rigward minħabba ħafna snin ta' bullying l-iskola u anke barra mill-iskola. U propjament ktibt id-diska Fearless li speċi jiena l-lum il-ġurnata qiegħda hawnhekk fuq saqija tnejn u nħares il-qudiem b'lenti pożittiva. Messaġġ qawwi wkoll anke milli kun għaddej minn sitwazzjoni bħal din. Mela, inti għandek f'dal-każ Lil Lawrence. Għara kemmu ħelu. Jitqo, ma bdej semmu ismek jitqo, ma nafx għalfej. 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 Mela, jekk ma tirbaħx din is-sena terġa' tieħu sem? Ma għaliex le. Ma taqta' qalbek qatt fil-ħajja. Meta temmem xi ħaġa, titkompli tiġġiela tagħha. Proset. Żgur li Claudia eżempju wkoll għax għara kif qed tilha tieħu sem. Mela, ħadd naraw x'messaġġ għandha Claudia lik. F'idej Claudia. Lawrence, Lawrence, Lawrence. Minn fejn ħanibda? Tafni żgħira u jien kont niġi narak flimkien ma ħija tikkompetu flimkien għall-festival. Esperjenzajna l-festival flimkien jiena u inti wkoll. Grazzi tas-support li dejjem inti u Maroni għax ma nistax ma nsemmijiex tajtuni kull sena anke meta konna din nikkompetu flimkien u nassigurak li ħankun qed nissapportjak jiena wkoll. Awguri. Grazzi l-Claudia wkoll. Mela, ħalli nkomplu issa qabel ma ngħaddu għall-logħba li għandna lill-Ċerelis u l-Mikael id-duett li għandna wkoll f'dan il-festival, aktar ukoll għandna Richard u George. Intu ħataqraw il-xulxin. Fil-ewwel ħatibda inti taqra l-mistoqsija lill-Mikael u Mikael lilek. Mistoqsija mik. Jew x'għandkom. Jista' jkunkom sfida, eh? Mela jien naħseb l-isfejda. L-iktar żmien diffiċli f'ħajtek x'kien? Meta naħseb bħal jien għannannu. Sitt sin ilu kien marit kanċer ifel. Ma jiet fost aħjar. Tajjeb, ok. Ma tajjeb li bqgħu niftakru għom ukoll. Eżatt, ovvjament. Dak li jkunu ħallew fina ħanajtek. U tal-lim ħafna. Issa inti l-mistoqsija lill-Ċerelis. Mela. Hija minu laqgħu kantant jew kantanta fl-opinjoni tiegħek minn dawn tal-festival? Lallu. Ħanejdlek. Ħanibdew issa. Jiena qatt ma nista' ngħid dik tajba dik ħażina, jiena qatt ma ngħid għax da kulħadd huwa artist u kulħadd jemmen fil-prodott tiegħu u nemmen li wasalna saw u anke minn fil-verità wasal s-semi finali jew is-sottom ta' diska biss. Nemmen li kulħadd huwa tajjeb. Però FM jiena Issa naqgħad diffiċli il-mistoqsija x'hemm min ħasem kemm il-darba anke minnu ġdid ma tistax tgħid minnu. Ikollok tażel hija. Naħseb kieku jkolli nażel jiena. Ħadd ma jħuha lih ta' di logħba. Jien naħseb l-iktar diska ħammur f'diska u vuċi li verament joġbuni, naħseb kieku jkolli nażel il-Petra jiena. Ok, Petra ħadkun magħna wkoll aktar tard. Tajjeb, mela daw kienu il-mistoqsijiet. Ħanaddu għall-aħħar messaġġ dan il-grupp li għandna min-naħa ta' Claudia. Ħa naraw x'messaġġ għaddetilkom. Mela, id-duett u l-unika duett tal-festival ta' dis-sena. Li wkoll ħajkoll ix-xort nintaqa' magħkom face to face dakinhar tal-festival. Intom għandkom vantaġġ għax qegħdin tnejn bħalma qed lill-grupp qabel. Kemmu sabiħ li tixxerja l-park ma' xi ħadd ieħor. Make the most of it u jalla dan il-festival ma jkunx l-ewwel u l-aħħar esperjenza fuq palk daqshekk kbir. Awguri. Grazzi Claudia. Aktar tard ukoll niltaqgħu ma' Claudia f'ħafna iktar messaġġi li għandha l-kantanti kollha, ma' kull kantant jew grupp għandna messaġġ.
Nishtiq nkun naf issa qegħdin hawnhekk, għajduna naqra. L-ewwel semmejtu x'ħadd ilbsuhekk, imma jkollkom tgħidu bħala kulur hekk, naf li kulħadd iżomma naqra mista fadal ġimgħa. Bħala kulur x'għed ilbsu. Biex minni imma. Wej, ma ħadhom minn dinna ħaddu wett. Ara, ħajkun hemm kontrast, ovvjament. Bħala staging ħajkun iktar warm. Imma mbagħad aħna ħankun on a darker scale. Is-sweat imma? Darker scale ħa ngħid tal-issa. Kulur ma ngħidux għal. Eżatt, darker scale. Ok. Jiena ħafna kuluri żejkun. Ħafna kuluri. Warm colors. Warm colors. Jasmine? Bright. Ħadd ma qalli kulur, ara vera. Ara vera. Ma fikomx ħobs, eh? Għallin ħallu sorpriza. Loris. Kulli bas kuluri neutrali. Nude color. Neutrali. Attent kif tajda, nude color. Le, mux nude. Neutral, mux nude. Neutral. Neutral. Less is more, innammina ħafna dikki. Eh, dina, per eżempju, meta anka meta mmorru barra, per eżempju, aħna vera xi kultant nagħtu kos ħafna d-dera u importanti ħafna nemmen fija d-dera importanti. Id-dera hija parti mill-pakett, però ġieli tara artisti. Nafx kif tarawha di, u jiena kont ukoll anke l-Ukranja s-sena li għaddiet. Tara artisti li qasbis jagħtu każda u se jilbsu, jiġri litteralment imorru hemmhekk u. L-importanti jiena nitkellem għalija u ma dawk it-tlet minuti ta' dak il-ħin. That's the most important thing. Aħna maħniex modelli, aħna kantanti. Ġifiri, rridu nuru il-potenzjal tagħna f'dawk it-tlet minuti bħala kantanti. Temnu li l-vuċi importanti aktar minn kollox? Il-prodott kollu importanti. Ma l-vuċi kellu ġdaqqa. Però talent. Talent, talent. Jasmine? Il-prodott kollu, ma talent huwa importanti ħafna ħafna. I mean, jekk ikollok il-biss sabiħ u you don't deliver, xorta waħda mhux ħajkollok il-prodott sħiħ. Jiġifieri li tkun hemm ftit minn kollox. Taqblu? Nispera li jkun hekk. Nispera li n-nies ma jivvutawx il-lustrira kemm għandu xorta sabiħ ħan ivvutalu. Nispera li n-nies jgħidu kemm sabiħa diska di tista' trebbaħna. Barra minn Malta ħan votaw. Dal-waqt ħantikom ukoll l-opportunità biex tgħaddu anke messaġġ nistax infakkarkom disa law kontkom l-opportunità li intom tistgħu wkoll tivvutaw minn ġewwa djarkom ukoll hemm il-ġurija u kif ukoll hemm it-televoting. Mela, ħan ilagħbu sal-logħba ta' di convenience shop jinvera noħu gost. Intom għażlu xi ħadd minnkom biss minn din naħa, ma jilagħbux it-tnieħa bajdin farradin. Mela, Jasmine u Lauren se jewgħu. Però sejja ħdejja ta' firkat. Inti ħadd ilagħba? Ħajlaba Mikael. Mela, qegħdin f'żewġ gruppi. Ħana rawx ġabulkom tal-convince, għandna l-grupp ta' Lawrence u Jasmine u għandna naħa l-oħra lil Renen u kif ukoll lil Mikael. Mela, hawnhekk għandna il-pasti tat-tamal. Mela, ħana rawx naħa l-oħra x'għandkom. Għandna l-pasti tat-tamal ukoll. Mela, wieħed ngħid 3, 4, 5, 6, 7, hemm 8, all right, mela, f'dal-każ. Mux minni kolom l-ewwel li għatamlu, ok? Mela, li tu tamlu u għadan. Min se jgħamel liktar torri, pero it-tnej ħalli tistaw twaqqaw ta' xulxin. Pero importanti kemm tiġbdu l-plat. Ħatamlu għam hawnhekk, all right, min ħajamel li twal torri, sa torri ma jiġi kun dritt, ma jiġi kun waħda fuq l-oħra, waħda fuq l-oħra. Tajjeb, għandkom minuta ċans. Tittamel torri. Torri, torri bjom fuq xulxin. Mela. Meħat ma jgħamil torri. Jistaw. Il-telfu għom, mux tuqqaw l-om il-past, il-telfu li l-om, għorajt għamil ċara. Mux tuqqaw l-om il-past il-emmu l-għawek. Għorajt, Lorenz, fint li jgħu. Għaxdan iktar għatim għalek. Tina, t-nej għajt jitla l-ħinissa, mela, ħana raw. Min se jgħin xilu. Għand fardu jgħin. Jgħin għamil taċu suġġorkom il-telfu għalix il-ħin. Ek, daħna, għatnamil jgħin. 50 sekonda, ek, tu tamlu, mela, importanti. Illi mux. Ejwa, ħażini jaħti ħasra, xiex. Ħana raw. Le, mux ta' xtiqa, ftit tibqa. Ħadd ma titellef il-ħadd taw, eh? Eh, jiena titellefkom. Mela, tħalluh sal-aħħar, eh? Importanti missuħx bidejkom u ħalluh sal-aħħar, għax imbagħad jekk jaqa'. Taħsbuha li faċli din l-logħba, però ma tkun faċli qatt. 18 sekonda. Xerilisa u dek qed tagħti. X'tagħmel u ma tagħmilx. Mela tuhom naqa' kurat, ċejja. Ħafna qalis fil-ħajta. Innaħal oħra għandhom problema. Mela, ħajkolkom tiqfu għalek skada l-ħin. Skada l-ħin neħuhom neħu jdejkom. Lorenz! U Jasmine irnexxilhom jirfu din il-logħba. Prosi!
كيف نمشيلك؟ ما يفصل عفصني يوم فلمكين ترى قد يفصل واحدة واحدة طب بدي يمزع يفصل شامل في الحي يا مهيش تمزع تفصل شيك وحلت يا عسرة ملا دلنا هاي ربحتو وانتم ربحتو لك لما تلروا ملا نورا في بوسكم لسا بتقعدوا كولوا ورق خيرجة تعالى خيرجة نختب حاتما حاتما نشيل يا ملا ساكلوا ورا هنفكركم ملا في الكومبتيشن اللي عنا عندنا الكومبتيشن تاع الكالبروس قلت الحليب في سنتوك الحليب وقت الريكلامي عندنا الكومبتيشن تاع الكالبروس نفكركم اتلو اسا نشيل قاسم من قلبي هافنا التيم كله تاع كالبروس الشانيس للسونيا تشارلز والتيم كله اللي بالصحه تاعهم وكل نكون نستاو نتلاو دان سبتك غراسي هافنا الكومبتيشن اتلو اسا في الباجنا تاع سبتك فوق فيسبوك اما كسيبو الفيلمات وايدونا شنو الكولور تاع الاخر كاميرا تاع البانيو اللي تراو وشاط منكم يسيربا مرا غراسي للكالبروس وفكركم اللي داو الرجال تاع بوم الجمعه ديلا باتن دي كومبتيشن هاركور تاع شيك تشويس ديكارتين امبوريوم اتلو وكل وسيبو il-logo u kommentaw kif tixtiequ li tkun il-portira tagħkom u xi ħadd minnkom ukoll se jerbaħ 200 euro xjon fuq mingħand Chic Choice di Curtain Emporium u xi ħaġa oħra wkoll għandkom l-opportunità li tistgħu wkoll terbħu l-basket grazzi l-Karpiża. Itlu issa hemmhekk isibu wkoll ir-ritratt tikkummentaw għal fiħakkom terbħu dak il-basket u sempliċement like u xer u għajdulna għal fiħakkom li terbħu dak il-basket ta' Karpiża nfakkarkom ir-rigali kollha rrebbieħa se nħabruhom issa fil-programm tas-sibt li ġej illi jkun l-ewwel sibt ta' frar. Minn ftit ieħor għandna messaġġ illi ħajgħaddu lilkom il-kantanti tagħna. Għalfejn għandkom tivvutawlhom ħalli jgħaddu messaġġ ukoll qasir lilkom apparti jekk infakkarkom naf illi issa ħafna minnkom smajtuhom il-kanzunetti, il-fans tal-Eurovision iktar u iktar, però daw kollha għandkom ma smajtux il-kanzunetti kollha għandkom l-opportunità li tistgħu titlu fuq tvm.com.mt il-portal tal-istazzjon tagħna hemmhekk issibu l-ħabarijiet il-ħin kollu, però apparti minn hekk għandkom l-opportunità li titlu fil-sezzjoni tal-Eurovision u issibu il-kanzunetti kollha bil-lirika differenti ta' kull kanzunetta u allura għandkom iċ-ċans li tistgħu wkoll terġgħu tisimgħu il-kanzunetti li seħdu sem din sena fil-Malta Eurovision Song Contest. Sibtek speċjali Malta Eurovision ikompli minn 90 sekondi ħana. Konu maqom minn 90 sekondi. Bawem. Lura maħna, infakkarkom il-li minna un-uftit juħor sen taqaw maktar u aktar kantanti finalisti tal-Malta Eurovision Song Contest 2018. Għandhom ħafna messaġġi, għandna ħafna kurzitajiet dwarhom u kif rajtu kol anka l-mistoqsijiet illi emmin għandu sfida, emmin kellu jkanta, insomma, ħafna affarijiet illi ħanaraw. Infakkarkom aħna maħniex semmurukom il-kanzunetti, però għandkom l-opportunità li nistgħu titlu fuq tvm.com.mt u hemmhekk issibu il-kanzunetti kollha li tistgħu wkoll issegwu wkoll minn ġewwa djarkom fil-kumdita. Permezz ta' tvm.com.mt. Mela, ħanibda minn dik in-naħa l-ewwel għattilkomkom l-opportunità tħarsu lejn il-kamra waddu messaġġ in-nies infakkarkom il-nies qegħdin 50% tal-voting dis-sena allura għandkom l-opportunità tistgħu tivvutaw anke intom minn ġewwa djarkom. Għalhekk ħanibda mid-duett. Helwin Wis daw ta' Helwin. Mela, duett naħseb huwa proġett li naħdmu ħafna fuqu sewa sanna saw. Breaking Point hija diska li vera nemmnu fiha. U naħseb nemmen li ħadd tintoġob ħafna min-nies, nispera li toġobkom ovvjament il-prestazzjoni li ħana għaddu u ovvjament ifeċufkom diska vvuta ħafna. Dianen. Beyond Blue Horizons hija kanzunetta potenzjal kbir, nemmen li hija kanzunetta li hemm kapaċità li anke tmur tajjeb barra minn Malta, nħallsu lejn kanzunetti li rebħu l-Eurovision Song Contest barra minn Malta f'dawn l-aħħar snin kienu propjament diski mimlin emozzjonijiet, diski li għanqlu l-qlub tan-nies u nemmen il-kanzunetta tiegħi se tkun dik il-kanzunetta fil-Eurovision. Nispera li l-kanzunetta tiegħi toġobkom u l-performance tiegħi toġobkom nhar is-sibt li ġej. Grazzi, Jasmine! Supernovas hija diska verament speċjali għalija u nittama l-messaġġ tagħha laqgħet lilkom ukoll. Huwa messaġġ verament pożittiv li aħna l-bnedmin kapaċi nbidlu dak li hu ħażin f'xi ħaġa tajba. Nittama li toġobkom il-preżentazzjoni tiegħi u grazzi tas-support li qegħdin tagħtuni. U ma niġbax ngħidilkom grazzi għax verament napprezza. Thank you. Grazzi, Jasmine. Lorenz. Jieħu daqsxejn differenti fil-messaġġ tiegħi jekk joġobkom tivvutawx il-dak li forsi intom tgħidu
għaxina fenta dik jew fenta l-oħra, please, ivvutaw il-verament song li taħsbu li tista' twassalna biex nerbħu dal-imbierek Eurovision Song Contest. Ejja naħdmu għan wieħed kollha flimkien biex naslu dik is-song li aħna nistgħu nitilgħu hemm fuq u nerbħu dan il-festival. Għax Malta vera jixtieq ilha u it's about time issa li nerbħu, mhux vera. Mela ejja naħdmu kollha flimkien. Grazie Lorenzo Koll, nħu l-opportunità u koll biex nirringrazzja l-team kollu, muħan semmi l-ħat, għax marċin sal-ħat, l-team kollu tal-PBS, mil-kbir sal-żajr li jett jaħdem għatiħ biex fl-ħar mill-ħar jista jirġa jkonna festival iħor, l-ikbar festival tal-kanzjoni ta' fajizna propju nar is-sibt li ġej il-Malta Eurovision. Applaus kbir l-dirigenti kollha tal-PBS u l-team kollu li qed jaħdem ħafna, l-kollegi sħabna li qed jagħmlu ħafna u ħafna xogħol. Jien nirringrazzjakom ħafna li kontu miegħi, nawguralkom. Nawguralkom li dawk it-tlet minuti tieħdu gost, għax wara kollox dawk it-tlet minuti huma tagħkom u żgur mhux forsi illi se jkollna festival illi ħanibqgħu wkoll niftakru. Mela, ħadna xi ringrazzja wkoll diversi sponsors, grazzi maqalbit mul Lord's Opticians, grazzi ħafna lil The Convenience Shop, lil Car Pisa, lil La Zeta, Metros Collection, Amrita, grazzi Razz Atlantik, Excellence Beauty Salon, CME Finishes, Agora, grazzi la buona trattoria del nonno, grazzi il James Caters, il hawnhekk James Caters, qed jagħti l-ikel il kulħadd, grazzi ħafna li nista' qed jitmana, grazzi mill-qalb il-James Caters u l-tim kollu illi jagħtuna l-ikel. Grazzi wkoll ta' Tashbish Perfumery, ringrazzjaw ukoll lil-Benna, Golden Rose Cosmetic li għamel ukoll lir-tok ta' kulħadd waħda minna, grazzi Beauty Cosmos lil-Sinjura Magro u lit-tim kollu, grazzi wkoll il-ISD, ringrazzjaw ukoll lil-Carmelo Delija. Għalikom ukoll għandi r-regali, għandi l-kaxxa Mimlija Hello, grazzi l-Dylan's House of Candy, grazzi l-Mirjam il-Jezmont, il-Dylan u t-team kollu, il-dik għatħuduwa maħkom, u t-istaw u koll, t-istaw bħala Lucky Charm, t-zommuwa fil-kamra taħkom dakinar bħallum ġima, għanna u koll ikla għal kulwet u għada minnkom ġewwa la Roma Restaurant u kif u koll għandkom voucher u fjura grazzi l-Romano Kassar li għatjati u koll daw il-regali. Nil-kulħad, grazzi, auguri mil-ġdijt, jina ħammur għandi messaċ un-bat wara, għan il-taqaw mafjona u l-moda wara, ħafna ktar kantanti, ħafna ktar kurzitajiet minn dan il-Malta Eurovision Song Contest 2018. Ħankum maħkom, 3 sekundi uħra, bħajn.